Fis-27 ta' Mejju l-Forzi Armati ta' Malta se jorganizzaw kunċert bris il-Marigold Foundation. Fiċ-ċentru tal-Mediterran għall-konferenzi l-banda tal-Forzi Armati settella kunċert ta' sija u nofs ta' mużika ta' kull ġeneru. Il-banda se tkun qed iddoq siltiet mid-diski tal-Beatles, tal-Le Miserable u Phantom of the Opera fost oħrajn. Il-banda se tkun akkumpanjata minn kor ta' 8 tifel u tifla u minn kantanti rinomati bħal Ivan Grek. Barra minn hekk l-ispettaklu se jinkludi rifle drill sinkronizzat mal-mużika. Iċ-chairperson ta' Marigold Michel Muscat faħret l-inizjattiva tal-Forzi Armati ta' Malta li minkejja l-iskeda impenjattiva tagħhom sabu ħin jorganizzaw kunċert għal dan il-ġest nobli. Permezz tat-talenti li jeżistu ġewwa wkoll ġewwa l-armata se jkunu din jagħmlu xi ħaġa għal ġid u wkoll jgħinu lin-nies li tant għandhom bżonn. Hija qalet li l-fondi ta' dan il-kunċert se jmorru għal għaqdiet żgħar li mhumiex magħrufa ħafna mal-pubbliku. Nippruvaw ngħinu lill-NGOs iż-żgħar. Aħna jkollna ħafna talbiet matul is-sena minn NGOs li operaw u li jagħmlu ħafna xogħol siewi, kollu huma volontarji, ovvjament, u għalhekk kollha għandhom bżonn ir-riżorsi. Imma ftit nies forsi jkunu jafu bihom jew forsi jagħtu lilhom. Il-biljetti għal dan il-kunċert jistgħu jinxtraw mill-Kwartieri Ġenerali tal-Forzi Armati ta' Malta u mid-Dar il-Mediterran għall-Konferenzi b'donazzjoni ta' €10.